Il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat qal li żieda skandaluża ta' 500 euro fil-ġimgħa li ħall Prim Ministru sħabu fil-kabinet hija eżatt bil-maqlub tal-kunċett ta' għaqal. Joseph Muscat akkuża lill-Gvern li fil-budget ħebar ħlasijiet li qed jieħdu l-membri tal-kabinet fi voti differenti. Qal li b'żieda ta' ġimgħa waħda l-Ministru wieħed tħallas iż-żieda ta' mitħaddiem u pensjonant. Mill-2008 il-Prim Ministru u l-Ministri ħadu bi 78,000 euro żieda kull wieħed, filwaqt li l-kumplament tal-poplu ħabis 586 euro. F'din il-leġislatura l-membri tal-Gabinet iddikjaraw dħul ta' 3.8 miljun euro, dan filwaqt li taw b'35 miljun euro f'konsulenzi. Joseph Muscat qal li l-ewwel deċiżjoni li se jieħu mill-Gvern se tkun dik li jreġġa' lura żieda skandaluża ta' 500 euro fil-ġimgħa. Għalhekk il-pagi tal-Prim Ministru, Ministri u Segretarji Parlamentari jerġgħu lura għal kif kienu fil-bidu ta' din il-leġislatura. Se jkun ukoll qed jikkummissjona lill-Ombudsman, l-Awditur Ġenerali u l-Kummissarju Elettorali Ewlieni biex b'mod indipendenti joħorġu b'mekkaniżmu u livelli ta' kemm għandhom jitħallsu l-President, Prim Ministru, Kap tal-Oppożizzjoni, Ministri, Segretarji Parlamentari, Membri Parlamentari u persuni appuntati politikament. Joseph Muscat qal li dan il-mekkaniżmu għandu jidħol fis-seħħ biss meta l-qagħda finanzjarja u ekonomika tal-pajjiż tkun tippermetti.